Mellisni biftit benna li bħala żgur ma ssib imkien. Libbisni li fjen libsa li ġiet meħjuta mill-ħolqien. Mellisni bl-isbaħ noti kif jaffjanni l-ġojjin. Fis-sidni biftit raġġi tax-xemx tagħna il-Maltin. Klim Joe Kirkop. Mużika Mark Spiteri Lukas. Tkanta Michela Bajjada. Mellisni. Xkuni tixtaqt li kolli ħajjam libsa slim u l-kwiet. Nix fil-ħemda tal-kampanja l-emmilla l-sif li bliet. Fil-bennina tal-natura fejn jitlibsu l-oħla l-wien. Kollox postu f'armonija ma tarax għaddej jismin. ċafċipa għall-ewwel 7 parteċipanti tal-Anja tal-Poplu. ċafċipa tal-fashion designer tiegħek, ha? Maringwanti Rosa.